Ma nemmix f'politika ta' attakki, iżda politika li fija naqsmu niddibattu l-idejat. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fl-attività politika fħal tarxin fid-daw li dan il-Gvern sab oppożizzjoni nazzjonalista negattiva li m'għandix idejat x'toffri għal Malta u Għawdex. Ejja ma nħolqux konflitti fejn m'hemmx lok. Fejn hemm dibattitu politiku ejja nagħmluh. Fejn hemm pożizzjonijiet ta' prinċipju li jistgħu jkunu ma jaqblux, ejja niddibattuhom, niddibattu l-idejat. Mhux nattakkaw, ma nemmux dik il-politika li nattakkaw lin-nies. Niddiskutu l-idejat, naraw minn għandu l-aqwa viżjoni għal dan il-pajjiż, minn għandu l-aqwa idejat. Il-Prim Ministru appella s-sosten tal-Oppożizzjoni quddiem dan iż-żmien kruċjali għal pajjiżna, speċjalment wara li kkritikat bi kliem dispreċjattiv u arroganti lis-Supredent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gawċi. Il-Prim Ministru għal kif din il-ġimgħa l-kap tal-Oppożizzjoni wera biċ-ċar kemm huwa bla idejat u rnexxielu jagħmel rixafil tar rixafil. Mur ġibhom kellhom jieħdu d-deċiżjonijiet li ħadna aħna f'dawn l-aħħar xhur. Id-deċiżjonijiet biex salvajna l-ekonomija, deċiżjonijiet fuq l-immigrazzjoni, deċiżjonijiet fuq is-saħħa. Immaġinakom kieku ma konniex qed immexxu aħna f'dawn l-aħħar xhur. Waqt pandemija u jkollok nies qed imexxu li jiddeċiedu li ma jiddeċiedu qatt. B'referenza l-intervista li kellu ftit jimilu Bernard Grech, Dr. Bela qal li fija wera kemm l-Oppożizzjoni m'għandha pożizzjoni fuq xejn u viżjoni ta' xejn. Dan għaliex skont il-Prim Ministru fl-Oppożizzjoni m'hemmx għaqda. U għalhekk dan l-appell li nibqgħu dejjem maqudin. L-għaqda. Minn għaraqda la tmexxi partit u isqanqas tmexxi pajjiż. U għalhekk dan l-appell kemm jinkburi li mmexxi grupp parlamentari u kabinett li jaħdem f'armonija ma' xulxin.